Xeno Jay. Ta' fuq li seħibna sa' għandu l-birthday dal-waqt, qed joqrob dal-waqt. Aħna tagħna għadda tiegħek ma' Manuel, u l-wert naħsbu xi qed jgħidlek x'aħġa tat-tipek dak xejn kolorita x'inti fakkar ta' kolori jekk jogħġbok. Taħseb lu hemm fadalli xi xahar. Fil-verità dak kien tal-karnevali. Ġifieri jiena buffu. Kien qed jgħid seħħa. Ara ġbin, qed nitkellmu fuq l-ikel. Eżma tinżawx il-programm aroma kien ma'kom il-ħamis kif ukoll il-ħabib repetizzjoni nintaqgħu ġew. Nara buffu. Barriċċej.